Il-proċeduri tal-Bord tal-Era għandhom ikunu miftuħa għal pubbliku bħal dawk tal-Awtorità tal-Ippjanar. Hekk qed jinsisti l-Professur Alan Dejdun li f'intervista ma' Times of Malta ħabbar li reżenja mill-Awtorità tal-Ambjent u Riżorsi. Dejdun li qed jappella l sistema bħal dik li qed jipproponi wkoll il-Partit Nazzjonalista qal li huwa biss flaqat pubbliċi li l-era tkun aktar trasparenti u spjega li ħafna ma jifmux kemm għandha idea marbutin din l-Awtorità u kemm m'għandix tkun hi fil-mira tal-kritika tal-pubbliku għaliex ħafna drabi tkun bla saħħa fil-konfront ta' entitajiet oħra. Dwar ix-xogħlijiet f'Kemuna fis-sit protett ta' Natura 2000, Dejdun qal li bħal f'ħafna proġetti oħra l-era ntużat bħala paraventu, kollox kien diġà miftiem. Kien dan ix-xogħol oxxen f'Kemuna li propju wassal lil Dejdun biex jirreżenja mill-era, sfreġu li kien inkixef grazzi għall-insistenza tad-Deputat Nazzjonalista Robert Kutajjar. Alan Dejdun minnaħa tiegħu qal li b'mod sistematiku din l-awtorità qed tintuża biex tingħata l-barka għal proġetti li qatt ma kellhom jingħataw permess. Il-Professur Dejdun spjega kif l-era ftit li xejn għandha saħħa u ħafna drabi tkun injorata mill-Awtorità tal-Ippjanar. Hi tiddeċidi tantu hekk li Dejdun jiddeskrivi lill-era bħala awtorità bla snin. Jgħid dan anke meta jkun hemm deċiżjonijiet dwar tqaċċid ta' siġar u jispjega kif l-era m'għandix saħħa tiddeċiedi jekk it-tqaċċid tas-siġar ikun iddikjarat minn Infrastructure Malta bħala neċessarju biex jevita periklu għat-traffiku. Alan Dejdun qal li dan huwa pajjiż demokratiku fejn il-poplu jagħżel lil min jirrappreżentah, madankollu jaħseb li pajjiżna għadu mhux lest għall-Awtorità tal-Ambjent li verament tkun awtonoma. U qal li l-Awtorità tal-Ambjent li tiffunzjona kif suppost kieku twaqqaf l-iżvilupp kollu f'żoni ODZ.